Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li kellu bżonn jixtri dar oħra bib ma' residenza tiegħu fis-Siġġiewi, ħalli bekk ikollu aktar spazju fejn ipoġġi l-itfal. Ħafna tfal ikollok fejn tqiegħdhom. Minkejja li ftit tal-jiem wara li sar kap, Adrian Delija kien wiegħed li sal-aħħar tas-sena li għaddiet ser iħallas il-kont tat-taxxa li laħaq ma' 80,000 euro. Dan sa issa għadu ma ħallas ċenteżmu wieħed. Adrian Delija għażel li ma jħallax il-kont pendenti tat-taxxa minħabba li fi kliemu kellu xi problemi finanzjarji. Madankollu minkejja din id-diffikultà finanzjarja huwa għażel li jidħol f'konvenju bil-għan li jixtri dar fis-Siġġiewi. Meta mistoqsi minn One News il-għala għażel li jidħol f'weda ta' xiri u bejħ milli jagħmel bħalma jagħmlu l-kumplament tal-ħaddiema u jħallsu t-taxxa meta hija dovuta. Adrian Delija qal li għalih waħda m'għandix taqsam mal-oħra. Waħda m'għandix taqsam mal-oħra. Dwar il-konvenju Adrian Delija kien kontradittorju għal fatt li l-ewwel implika li l-font mhuwiex dar imma sempliċiment garaxx b'kamra fuqu, iżda ftit tas-sekondi wara biddel il-verżjoni. Nxtraċ ma sarx il-kontratt ma Il-kap tal-Partit Nazzjonalista li kien idaħħal 210 euro fis-siegħa iġġustifika d-deċiżjoni tiegħu billi qal li mhux ser jixtri territorji kbar. Mhux xi ħaġa segret biex bin-nies ma jieħdux impressjoni li ħanixtri xi territorji kbar. Fil-waqt li Delija ma sabiex bitqila sabiex jiffirma l-konvenju għal din il-proprjetà fis-Siġġiewi, jidher li sa issa għadu ma laħaqx ftehim mad-Dipartiment tat-Taxxa.